Bdew l-ewwel passi ta' proġett li għandu jwassal għal estensjoni tal-Mużew tal-Konkatedral ta' San Ġwan. Kmieni il-ħamis filgħodu assistejna għaż-żarmar tal-biċċiet tal-arti mill-mużew bl-ewwel arti li żarmat kienet pittura li turi lil Mattia Preti. Proċess li jsir b'attenzjoni kbira u dan biex ikun assigurat li ma ssir ebda ħsara. Il-kuratur tal-Konkatedral Cynthia De Giorgio stqarret li żarmar tal-mużew ifisser il-bidu ta' twettiq ta' ħolma fl-istorja tal-katedral. Il-mużew kurrenti ovvjament rid jingħalaq biex nibdew il-proġett il-ġdid u bħalissa għaddejjin fil-proċess illi nżarmaw il-kollezzjonijiet u kollox qed jiġi allokat f'postijiet apposta u bil-kondizzjonijiet biex ma jsirx xi ħsara lejn il-kollezzjonijiet. Il-kollezzjonijiet jinkludu pitturi, xi fidet u affarijiet sagri. Fil-fatt beda iż-żarmar tal-parti fejn hemm ir-relikwi ta' San Ġwan il-Battista f'dalijiet tal-Id il-Leminija li għammet lil Ġesu Kristu biha. Madankollu l-akbar attenzjoni se tkun fuq l-arazzi. Hemm 29 minn dawn li jrid ikun assigurat li jibqgħu fl-aħjar kundizzjoni. Fil-fatt stajna ninnutaw il-mod delikat ta' kif l-arazzi ġew irrumblati biex imbagħad jitpoġġew taħt kundizzjonijiet apposta. L-arazzi kienu rigal minant il-Gran Mastru Perejos. Jingħad li biex saru lura fl-1710 l-industrija tal-ħarir fi Brussell waqfet kompletament, kif Perejos riedhom lesti mill-iktar fis possibbli. L-idea hija li jkun hemm area għall-arazzi. Issa l-arazzi hija l-ikbar kollezzjoni li hemm fid-dinja u ma magħmulin fuq il-cartoons ta' Peter Paul Rubens. U s-sala, l-iktar parti kbira li ħajkollha impatt fuq il-mużew hija s-sala tal-arazzi. U din is-sala ħażid bħala surface area iktar minn 500 metru kwadru. Il-kuratur De Giorgio spjegat li waqt li se jkun għaddej ix-xogħol fuq il-mużew, il-viżitaturi se jkollhom toma tar-rikkezzi tal-katedral. Il-pjan huwa li ma jistax ikollok mużew u fl-istess ħin qed tibni mużew ġdid. Il-pjan huwa li jkollna xi biċċa mill-kollezzjoni dejjem tkun esibita fil-sagristija u ħajkun hemm ukoll xi visual aids ħalli dak li jkun jista' jara il-proġett. Il-proġett għandu valur ta' 13 miljun euro u twettiq tiegħu se jkun maqsum f'fażijiet differenti. Qed isir enfasi fuq iċ-ċentru ta' interazzjoni ta' Caravaggio bil-ħsieb li dan ikun lest sal-bidu tas-sena d-dieħla biex bekk il-Konkatedral se jkollu mużew li jsaħħaħ il-valur tal-post li ħafna jaqblu li huwa wieħed mill-isbaħ fl-Ewropa.